taqqabni, ma nafx għal xi xamilli hekk, ma nafux. Kien dan il-kliem li nissen Hugo Chetcuti lil ħu iż-żejr Isaac li kien fl-istess post meta Bojan Xmelik ta' daqqiet ta' sikkina lil Chetcuti f'paċe fil-lura fl-2018. Dan ħareġ fil-qorti waqt il-ġuri li qed jinstema' quddiem l-imħallef Faron Buġejja jekk kif arraba jum komplew jidhru xhieda f'dan il-każ. Isaac Chetcuti qal li hu kien sema li l-akkużat jgħajjat lil Hugo u riesaq leħ bħalli kieku se janqu, iżda minflok raħin iżżelidu lejn l-istonku taħuh. Kien hawnhekk fejn irrealizza li kien hemm xi ħaġa ħażina, iżda sfortunatament kien tard wisq biex jintervjeni u jwaqqaf lill-aggressur milli jtieħ bis-sikkina fl-istonku. Isaac Chetcuti spjega kif flimkien ma' numru ta' persuni oħra kienu telqu jiġru wara l-aggressur, iżda wara ftit irrealizza li ma kien se jlaħħaq miegħu u dar lura biex jara ħuh kif inhu. L-għada fil-għodu kien kellem lil ħoħ fejn qallu li qed iħossu ġieħ kbir u kien qed iħossu qed imut. Xed ukoll ir-raġel toħt Hugo Chetcuti Noel Falzon li emozzjonat qal kif li l-akkużat kien impjegat miegħu darbtejn bħala barman, iżda tkeċċa darbtejn li huma. Darba ma kienx jitkellem bl-Ingliż fuq il-post tax-xogħol u tieni darba minħabba l-attitudni tiegħu. Falzon spjega kemm kien idjota li taħ ċans ieħor għaliex wara l-opportunitajiet li kien taħ spiċċa pattijielu lura. Iżda qal ukoll li Hugo Chetcuti dejjem għallimhom jaħfru u kien għalhekk li taħ iktar minn ċans wieħed. F'dan il-ġuri, Xmelik qed ikun irrappreżentat mill-avukat tal-għajnuna legali Simon Mikallef Stafrace. L-avukati Joe Giglio u Mario Spiteri qed jidhru f'isem il-familja Chetcuti. L-avukati Kevin Valletta u Maria Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed immexxu l-prosekuzzjoni.